Is-soċjetà tad-Dutrina f'pajjiżna l-erba' fetħet ir-residenza fejn Dun George Preka għatta l-aħħar sena minn ħajtu. Bl-għexieren li attendew setgħu igawdu dik li hija l-unika dar fejn għex l-ewwel qaddis Malti li għadha intatta. Id-dar fi triq il-parroċċa f'Santa Venera hija residenza fejn miet Dun George fis-26 ta' Lulju tal-1962 u ma kinitx il-proprjetà tiegħu iżda ta' Nelly Bartolo li kienet tieħu ħsiebu. Dan hekk kif Dun George kien ta' dak kollu fil-possess tiegħu lil dawk fil-bżonn u għex fil-faqar, tant li fit-tmiem ħajtu kellu jirtira fid-dar ta' Bartolo. B'Dun George li lejn l-aħħar ta' ħajtu ta' 80 sena kien dajjef, Nelly saħansitra kienet torqod fuq sodda biswitu biex tkun qrib tiegħu f'każ ta' bżonn. Dawk li attendew fil-fatt setgħu saħansitra jaraw mill-qrib is-sodda li fuqha miet Dun George ftit qabel it-8 ta' filgħaxija. Id-dar tinkludi wkoll kappella fejn Dun George Preka kien għadta ħin twil jitlob, mod speċjali fl-aħħar żmien ta' ħajtu hekk kif ma kienx għadu jiflaħ joħroġ. Dun George iddikjarat qaddis fit-2 ta' Ġunju tal-2007 ħalla warajh legat imprezzabbli b'diversi ċentri kemm f'pajjiżna u lil minn xtutna għat-tagħlim tar-reliġjon. L-ewwel ċentru tal-mużew kien fetaħ fl-1907 fi triq Fra Diegu fil-Ħamrun.